mhux bil-fors tmur il-ġim. Mhux hekk? Mhux għażel xi ħaġa li tieħu gost. Pereżempju din xi ħaġa li interessanti ħafna li Malta jisna għandna ħafna nies imorru l-ġim. Għandna ħafna nies imorru l-ġim. It's like within our culture. Anka bħala ammont ta' gyms. Għandna numru ta' gyms kbir relattivament għad-densità tagħna. That being said, mbagħad pereżempju m'għandniex daqshekk kultura ta' sport fejn in-nies jgħidulek ħaġa li timpressjona ħafna, speċjalment l-Eastern European coaches. L-ewwel ħaġa li jsaqsuk hija what was your sport? Meta inti xkont titrenja. Ġifieri dik hija question number one. Anka lilek, ġifieri jekk tmur bħala coach, jew tmur bħala physio, what was your sport? It is one of their għalihom hija ovvja li inti kellek xi sport. Fajtek qabel, qed tifhem. U aħna naħseb dik ma tantx għandna. Jisna hija xi ħaġa interessanti li nnotajt hija xi ħaġa li ta' min nippruvaw nibdew nibbuttaw li ikollna ċertu ammont ta' exposure lejn in-nies fl-iskejjel. Mela tlaqna.